Kif sibtu dan id-dizzjonarju u kif ħassejtek meta sir taf li huwa l-eqdem dizzjonarju tal-Malti? U xi proċess ħadd biex imbagħad eventwalment xandart is-sejba tiegħek u pubblikajt l-istudju tagħha fl-ewwel fl-1988 u mbagħad fl-1992. So, sibtu f'kombinazzjoni. Jien kont qed naħdem fuq taqsima tal-dwar il-Taljan, l-istorja tat-Taljan, tal-ilsin Taljan f'Malta, għal-ktib fl-Italja. U naturalment kont qed nagħmel ir-riċerki tiegħi, eċetera. U fost l-affarijiet li kont qed nara, kont qed nagħti daqqatajn ukoll lejn l-Arkivio Storico di Malta li hija rivista li kienet toħroġ fis-snin 30 tas-seklu li għadda. Rivista tajba ħafna li kienet dwar l-istorja ta' Malta, kienet toħroġ minn studjużi tajbin ħafna li però kellhom lan politiku li juru li Malta hija parti mill-Italja. Qegħdin fi żmien il-faxxiżmu, mela kellhom dik l-ideoloġija żbaljata storikament, però xorta kienu nies seri. U fost dawn l-istudjużi kien hemm ċertu wieħed Ersilio Michel li da kien jagħmel kull ħarġa, kien jagħmel artiklu fuq biblioteki Italjani u x'manuskritti hemm li għandhom x'jaqsmu Malta. U fil-kapitlu tiegħu dwar il-Biblioteka Valliċeljana ġo Ruma kien hemm da 3 rigi dwar dal-manuskritt jgħid grammatiketta piccola di Maltese, della lingua maltese, del Settecento, tas-seklu 18. U jien da grammatika tas-seklu 18 meta De Soldanis ħareġ l-ewwel grammatika fl-1752. U mur nara. Ma stajniex insibuha l-ewwel u mettilhom imma dak katalogati ħasra P164 għax niżel anki il-katalog mark tiegħu. U fl-aħħar sibnieh. U jiġi dal-volum żgħirek araħ immoħxon xi 300 paġna hekk. U meta niftu nara l-ewwel paġni, l-ewwel 17 il-paġna kienu iva grammatika, imma mbagħad kien da dizzjonarju twil, insomma. U hemmhekk irrealizzajt li kelli xi ħaġa, l-ewwel ħadd ma kien għadu ra, studja, kiteb dwarha, eċetera. U mbagħad mal-ewwel indunajt id-dana jiena qrajt dwaru għaliex da kellu metodu ta' alfabet, dak iż-żmien ma kienx hemm alfabet tal-Malti uffiċjali li ħa disa ittri Arab, disa karattri Arbin. Ittra waħda ċe ħadha mill-Persjan għax l-Arbi m'għandux iċ-ċe u għadhom mal-Malti għallu għal-ħelajn, ir-rajn, eċetera. U jien di x'imkien rajt dwarha u ma daqqa waħda melek tik moħħi u niftakar f'biċċa footnote fil-kodba kienu kodba gżar antiki ta' Giuseppe Cassar u Pulicino kitba u kittiba tal-Malti fejn kien ta' rendi kont ta' dizzjonari li sparixxew li xi ħadd kien semmihom fl-istorja. Imma lillum jew 30 sen ilu, 40 sen ilu ma kienx għadhom jeżistu. U anzi meta kiteb Cassar Pulicin 70 sen ilu. U insomma niftakar u mort infittex u hu kien semma lil Teżan, il-Kavallier Teżan li kien għamel dizzjonarju baxar ittri Arbin imħaltin mal-Latin. U hu kien ħada di minn Ignazio Saverio Mifsud. U hemmhekk insomma bdejt tikklikja l-biċċa xogħol. Ovvjament jiena ma stajtx inżomm dana jiena sibtu xi Settembru 1987. U jiena da ma nistax indum għaliex di tanti ħaġa importanti. Għalija importanti l-ewwel li n-nies ikunu jafu bih, li jafu li jeżisti għall-istorja tal-ilsim Malti. U allura bdejt nistudjah, nara x'inhu l-karatteristiċi ewlenin, eċetera. U jien kont nagħlem Ruma dak iż-żmien l-Università ta' Ruma. Ġieni l-affarijiet ix-xorti insertajt Ruma wkoll allura kien faċli għalija mmur kuljum fis-7 ta' filgħodu l-Valliċeljana. U f'Diċembru, meta ġejt Malta, għamilna din lecture, ġew ħafna nies għax naturalment qajjem ħafna interess u polemiċi wkoll xi kultant. U tajt din lecture dwaru. U jiena sopponejt
li kien tas-seklu 18. Kif kien qal għaw xismu bħalissa għandik nsejt kifet li għandik kem semmejtu l-awtur. U imma bat waqt il-lecture għalhekk importanti fil-ħajja li jiena ma nemminx minix dak id ta' studjusi ngħid. This is the definitive word. Ktibt jien daqshekk issa nafu kollox laqqas xejn. Il-kitbit tiegħi huma kollha imperfetti, ikun fihom l-iżbalji, ikun fihom valutazzjonijiet żbaljati. Imma tħalli miftuħ għal ħadd ieħor li jiġi bil-femet tiegħu. Wara bdejna. Pereżempju, dan ir-regoli per la lingua maltese fih fl-aħħar 7 paġni b'istruzzjonijiet lis-soldati kif għandhom jisparaw il-muskett. Jerfaw kif għandhom jgħidu drill. Ara xironija llum f'Malta natu is-soldati kollox bl-Ingliż. L-ordnijiet, right about turn, quick march, etc. Il-kavallieri, għax dan huwa miktub minn kavallier, rridu jagħtu l-istruzzjonijiet tagħhom lis-soldati tagħhom li ma kinux il-BA fil-Malti daw, kienu ħafna minnhom nies tal-poplu, ma marru skola, etc. Ma kienux jifhmu bit-Taljan. Allora rridu jtuhomlhom bil-Malti. U għandek 7 paġni fuq hekk. Kien hemm min jifhem fil-xkubetti, fil-musketti. U qal, u qam jitkellem, u mbagħad kien hemm xi żewġ artikli miktuba wara akademiċi, li dat tip ta' muskett mhuwiex tas-seklu 18, imma tas-seklu 17. U dak kien l-ewwel ħiel. Li dan hu iktar antik. Professur Joseph Brinkat għalli u tkellem għal isma' inti għalissa jkun il-watermark tal-karta ċekjajta, l-uleta. Insomma, allora l-ewwel ipotezi tiegħi kienet dik u dik kienet il-lecture. Mort lura, u mbagħad meta bdejt nikkupjah ftit, u bdejt niċċekkja l-watermark. U qatt nispinġiha u da fid-dawl u da. U skoprejna mingħand l-esperti propju tal-watermarks li kienet watermark ta' karta mamula Ġenova fl-1640 more or less. U allura hemmhekk tibda tiskopri tista' tiddataħ mod ieħor insomma. U bekk insomma minn hemm beda x-xogħol. X'inhi t-teorija tiegħek dwar għaliex inkiteb dan id-dizzjonarju f'dak iż-żmien u x'taħseb li kien l-għana ewlieni ta' dan id-dizzjonarju? Naħseb huwa ċarissimu li għal kontrarju ta' Vassalli, per eżempju, li kitbu għal-għanijiet anke akademiċi, għal-għanijiet storiċi, biex juri l-lingwa Maltija ġejja mill-Arbi u qed jara n-nisel qed jikbu għan-nies kolti. Dan huwa maktub għal raġunijiet prattiċi. Miktub teżan kien kavallier, sfortunatament ma nafux l-isem għalkemm nistgħu inċekknu għas-seklu 17 u naslu għax kull il-familja teżan kellha ħafna kavallieri fl-ordni tul iż-żminijiet. Dan il-volum żgur kien fidej żewġ persuni għax hemm l-ismijiet. Wieħed kien Chevalier Fugas de la Bastille li hija familja oħra ta' kavallieri minn Provenza, mhux minn Franza, mhux minn Pariġi, l-Ile-de-France, imma minn Provenza. Għaliex kiteb dak kien fidejh. Mbagħad spiċċa wkoll fidej kavallier Taljan, ġifda jurik ukoll li tul iż-żminijiet dad-dizzjonarju baqa' jintuża minn ġenerazzjoni għall-oħra. U spiċċa fidej Girolamo Spinola li miet fil-Valli Ċeljana bħala Assis xi 1730. Da kien kavallier Malta. Marat Girolamo Spinola tal-familja Spinola. Aħna neħdu l-karozza u xek l-arriva u joxini. Nifqu Spinola, le? Hemmhekk ta' Spinola għax hemmhekk l-ammiral tal-ordni ta' Malta kien dejjem ġej mill-familja Spinola ta' Ġenova li kellhom tradizzjoni ta' baħħara. U Spinola marat mar irtira f'dal-kunvent tal-Valli Ċeljana u meta miet billi kien jgħix ġo monasteru
l-affarijiet kollha tiegħu jittieħdu għall-monasteru. Għeduhom fil-librerija dik li jallum il-Valli Ċeljana u spiċċa hemm. U l-għan tiegħu kien mela li m'għandikx storja ma tantx jibbaża fuq l-etimoloġija pereżempju, laqqas tant wisq bħalma jagħmel De Soldanis biex dik l-istorja mbagħad ġrajiet li jseħħu eċetera, hemm xi ftit imma mhux ħafna. L-għan ewlieni huwa li jikkomunikaw ma' soldati, jikkomunikaw ma' servi tagħhom, min kien jaħslilhom, min kien jisajrilhom. Allura inti se ssib ħafna terminoloġija, l-ikel. Bosta terminoloġija pereżempju, qed tifhem? U allura wieħed jista' jgħid x'kienu jieklu l-Maltin fl-1640-50 pereżempju. U allura saru studji. Hemm min kiteb studju fuq l-ikel Malti skont xemm fir-regoli, eċetera. Għandek ħafna minn dawn l-affarijiet. Kemm hu probabbli li dan id-dizzjonarju huwa tal-Kavallier Teżan? Kif qedtlek, naħseb li huwa oriġinarjament tiegħu issa jekk din hix il-kopja li kellu hu jew il-kopja oriġinali ma naħsibx. Jiena naħseb li Teżan bena l-ewwel dizzjonarju. U miegħu mbagħad kien hemm min ikkopja verżjoni oħrajn. Żgur li it-tagħlim għas-suldat li hemm fl-aħħar li semmejna qabel, jiġifieri id-direzzjonijiet għas-suldati ta' kif għandhom iġibu ruhom fid-drill, naħseb inkitbu wara. Il-grammatika jista' jkun li żdiedet wara wkoll. U żgur li hemm xi kliem waħdietha mhux ħafna b'kitba handwriting differenti. Jiġifieri naħseb kien hemm min seta' kkorreġa żied imma di wis probabbli hija kopja oħra li kienet qed iddur. Naturalment Malta ma kellix stamperija, ma kellix printing press, le, stabbli sal-1756, allura kien trid kopja oħra, trid tikkupja. U naħseb allura li din il-kopja hija kopja tal-oriġinal ta' Teżan li kienet qed idur dejjem fl-ambitu tal-kavallieri, li jridu jikkomunikaw mal-Maltin. Però min kitbu Teżan kien jaf l-arbi wkoll. Kienu nies ta' ċerta skola wkoll min l-awtur li kitbu. U għalhekk li huwa meta beda jħoss dawn il-ħsejjes, l-għajn, il-għajn, iċ-ċe, u mhux qegħdin mhux ħsejjes Rumanzi, ħsejjes Arab. U allura kien jaf biżżejjed biex ikun jista' jażel l-ittri għarbin, il-karatti għarbin biex huwa jiddenota dawn il-ħsejjes. X'ritratt jagħti dan id-dizzjonarju għall-ilsien Malti ta' dak iż-żmien u f'liema stat taħseb li kienet il-lingwa Maltija dak iż-żmien? Tinnota li hemm ħafna interessanti, hemm ħafna kliem ta' nisel semitiku. Mela, huwa naturali li hemm ħafna iktar milli hemm pereżempju illum għaliex il-kavallieri ġew Malta biss fil-1530. U kien biss fl-1530 li l-element Toskan, Italjan ta' Toskana, beda dieħel f'Malta għax ġabu magħhom il-kavallieri. Naturalment, dak it-Toskan, Italjan ta' Toskana li ġabu magħhom ma nfirix ma' Malta kollha, fl-irħula baqgħu jitkellmu l-Malti. Il-kavallieri ma kellhomx lan li kważi jiddominaw lingwistikament lil Maltin. Lan tagħhom l-Italjan kienu jużawh biex amministrattivament bejnietom. Kavallieri kienu ġejjin minn bosta oqsma fl-Ewropa. Kellhom bosta ilsna huma stess, Franċiż, Portugiż, Spanjol, u kellhom jiddeċidu kif se jikkomunikaw bejnietom. U kif jikbu l-liġijiet bejnietom. Le? U ddeċidew Ġafrodi li jużaw it-Taljan ta' Toskana. Mela,
meta ġew il-kavallieri sakemm inkiteb dan id-dizzjonarju, kellna jngħidu 100 sena ta' storja tal-ilsin Taljan tat-Toskana f'Malta. U naħseb da dizzjonarju jirrifletti da. Ara jekk immorru ġa għal-nofs dizzjonarju, għal-mezzo vokabolarju, li huwa ta' 100 sena u xi ħaġa iktar wara. Se nsibu Taljan ħafna iktar toskanizzat. Hawnhekk għandna ħafna sqalli. U għandna ħafna kliem sqalli taljanizzat. Tifhem? Per eżempju, anki malteżizzat issib imbuttare. Il-kelma imbuttare ma teżistix. Bit-Taljan aħna bil-Malti ngħiduha nimbotta. Imma diġi għamilli sqalli ammuttari. Imbagħad għal mintom tafu xek fil-filoloġija it-Toskan MB bisqalli jsir MM. Waqt li it-Toskan ND bl-isqalli jsir NN. Melek it-Taljan jgħid bandiera, l-isqalli jgħid bannera. Ekk isqalli jgħid banda, it-Taljan jgħid banda, l-isqalli jgħid banna. Imma l-Malti ma jsegwix l-isqalli, jsegwi l-Toskan bandiera, banda. U l-istess jgħid tal-MB. Allura l-Malti, meta rara l-isqalli ammuttari, jaf li dik jagħmel iperkorrettizmu. Jagħmilha MB għax jaf li jagħmel u imbuttari u nimbotta. U llum pereżempju kull filgħodu meta nisimgħu ir-radju il-klima u t-temp kif se jkun. Jgħidlek il-baħar se jkollu l-imbatt ta' 3 ma nafx x'inhu, dak huwa l-ammuttar. Insomma, fir-regole inse ssib bosta minn dawn il-Siċiljanizmi taljanizzati. Dawn huma jiġifieri uħud minna assessi jisqali. Però se ssib anki kliem Malti minn għalih minn kitbu li ma kien Malti xejn. Jew kien jintuża f'dak iż-żmien u m'għadux jintuża li ġej mit-Taljan. Pereżempju, kieku jiena ngħidlek plaċ, P, L, A u C persjana. X'tifhem minn biha? Ngħidlek plaċ? M'għandix idea. Joġbok tfisser ġej mill-pjaċere. Da jagħmillek li plaċ tfisser joġbok bil-Malti. Maltija, Issa qed jiżbaljaw qed jadatta mit-Toskan. Jew tant kienu jużawha bejnietom il-kavallieri, jew il-kavallieri l-inservjent min inaddaf, min isajjar, kien jitkellem ma' daw li jitkellmu bit-Taljan. Kien jinduna li daw hekk jgħidlu joġbok, ma jgħidlu plaċ. Psivle, taf x'inhi psivle? Possibbli. Bil-Malti psivle. Imma bit-Taljan antik teżisti l-kelma possevole, mel inti taf li fil-Malti ta' dak iż-żmien skont ir-regole il-kelma psivle fis-sens ta' psivle morru l-iskola llum, possibbli morru l-iskola, kienet esisti. U inti għandek allura addizzjonali meta ħanet nagħmlu l-istorja tal-isim Malti nistgħu nagħtu data lil ċertu kliem. Kemm li għadu jesisti llum, però anki li ma kienx jesisti u bli b'xi mod kien jintuża. Kif inhu differenti dan id-dizzjonarju minn dizzjonarji oħra li ġew warah u li nafu bihom sa jess eżempju ta' De Soldanis, il-mezzo vokabolorja u oħrajn? Kif għedlek, l-ewwel nett għandek il-kwistjoni tal-alfabet. Li dan għandu l-alfabet imħallat. L-alfabet imħallat Arbi, Malti, dan huwa l-iktar għax kien hemm bosta nies li jużaw l-alfabet imħallat Malti u Arbi, nasib tal-menu xi 20 ruħ fl-istorja u naħseb li hemm oħrajn li forsi għadna ma studnajnihomx li jużaw bej 2, 3, 6, 10 karattri Arbin biex jesprimu sejjes Arab.
Dak huwa ġifiri l-ewwel element. It-tieni wieħed li huwa l-eqdem wieħed. Da ma ninsawx li huwa xi 140 sena qabel Vassalli li mhix ċajta. Imma ġifieri dana jurik kemm kien imxerret il-Malti nafuh, ovvjament nafuha li kien imxerret il-Malti, però tant kien imxerret fost il-Maltin li l-kavallieri ma setawx jimxu mingħajru kellhom jagħmlu dan id-dizzjonarju. Kif għedlek għandek kliem arkajku ta' kull tip, jiġifieri inti ssib kliem ta' nisela Arbi li huwa Malti u li madux jeżisti. Per eżempju, kien għalek il-kelma aċ. A-għajn, A-ċe. Skont ir-regoli din hija kelma Maltija li tfisser avorju, ivory. U di probabilment ġeja mill-Arbi aċ. Mela, issa jista' jkun li billi kien jaf l-Arbi kien influenzat mill-Arbi palma seta ġralu Vassalli għax kien jaf l-Arbi u allura kien iktar jitendi lejnek, jista' jkun immu itihom bħala kliem Malti. Innaf Bernita. Taf x'inhi Bernita skont il-regole? Cappello all'antica. All right? Issa cappello all'antica li ġejja mill-Arbi Burnajta. Il-Arbi Burnajta hija kelma li teżisti u li tfisser kappell. Mela, qed naraw li għandek ħafna iktar minn fid-des Soldanis se ssib iktar affarijiet Taljanizzati ukoll. L-istess Vassalli għalkemm huwa jaf sew l-Arbi u jaf in-nisel sew tal-kliem u naturalment illum għandna ħafna iktar minn hekk. Imma se ssib aktar ukoll kliem marbut mal-Isqalli li kien lingwa amministrattiva f'Malta fis-seklu 15. Le? Mela qed naraw li l-Isqalli għadu aktar is-seklu 16, 17 u aktar qrib seklu 14-15 pre-kavallieri u allura għatem dan il-wirt għalli jidher iktar. Dan id-dizzjonarju diġà huwa xhieda lil Malti Arbi kien bada jitħallat mill-sna romanzi? Naturalment. Diġà għandna hekk ġam il-kantilena nafu li għandek il-qofol tal-kantilena huwa kliem lessiku ta' nisel Arbi, le? Però ġa naraw jaħarbulu per eżempju et bil-Latin taħrablu għax kien nutar kemm Petru u kemm Brandano, le? Għandek il-kelma tale li għal-bidu Wettinger u f'Sadni kienu tawa nisel Arbi minn talin about the following, pero jien naħseb u konti proponejtu jaqbel mi anki Corrientes, il-professor Corrientes minn Spanja li hija il-Taljan tale, il-Romanz tale. Naturalment għandek il-Vintura li hija romanza l-Isqalli, mbagħad għandek ġa proverbju sħiħ fil-kantilena le min ibiddel imkien ibiddel il-Vintura li huwa kalk preċiż tal-proverbju Isqalli cui muta locu muta Vintura. Ġifieri għandna dak anke kemm mornaw il-skippen naraw li għandek ukoll il-Megisser, Hieronymus Megisser, għandek kliem prevalenza ta' nisel Arbi, imma għandek anki Italjan. Hawnhekk ukoll għandek fir-regoli prevalenza ta' kliem ta' nisel Arbi. Però mbagħad interessanti meta niġu għal kliem tekniku imur għat-Taljan. U dan fiex naraw l-iktar fit-talima s-soldat, fil-istruzzjonijiet mogħtija lis-soldati. Għaliex? Għax qed jitkellem dwar xkubett, jien qed ngħidilha xkubett, ma kienux jeżistu li xkubetti dak iż-żmien, il-muskett li kienu jisparaw bih.
U allura għandek ħafna terminoloġija teknika. Il-fugun kien il-fokone, it-toqba, minn fejn tiddaħħal il-polverin, it-trap esplużiv. All right? Ixel il-miċċa, kollha mit-Taljan daw, miċċa, polverin, fugun, etc. Għaliex? Għaliex they are technical terms. Da bħalma l-lum. Ek nidu paragun il-lum qablu mal-Malti. Kif għandna l-kompjuter? Nitkellmu dwar il-kompjuter, dwar il-mouse, dwar il-keyboard, dwar l-attachment, issa veru għandna ħolqa, imma kemm minna automatikament toħorġilna attach. Għafas il-mouse. Nużaw l-Inglis. L-istess billi għaw qed nitkellmu fuq xaġa speċifika għandek. Allura it-tekniku, l-speċifiku, l-speċjalizzat iktar imorru fuq it-Taljan u il-lingwa ta' kuljum inkluż anki l-ikel ta' pereżempju, għandek l-arbi pereżempju ferkukex. Taf x'inhi ferkukex skont il-regoli? Gnocchi. Min jaf minn fejn ġejja. Fl-arbi hemm il-kelma farik li tfisser il-beans, tal-qamħ molli. Jista' jkun minn hemm, min jaf. Għandek il-vdowweċ, dik għandna nużaw għallum, dik ġejja mill-arbi. Okay? Ma mbagħad għandek lasagne, dik ġejja mit-Taljan. Ma speċjalizzati, ikel tipiku Taljan jisejjaħlu bit-Taljan. Dak li Malti u aktar ġej mill-arbi. Biex nagħtu eżempji, ftit eżempji. Fir-regole insibu l-aktar kliem użat mill-poplu jew ukoll kliem speċjalizzat li kienu jużaw Naħseb nistgħu norbtu f'xi ftit ma li konna ngħidu qabel u xek. Naħseb kollox ma kollox inti għandek kliem aktar li huwa marbut mal-ħajja ta' kuljum. Ħolm. Ħoll ħallejt. Inħoll. Ħoss. Ħsejjes. Ħoss ħassejt. Ħodba, ħodbi, barka, benedizzjoni, barmil, all right? Bax, bati, imbati, eccetera. E tara kif dawn huma kollha kliem kważi li huma normali. Però mbagħad kif qedtlek, hekk aħna mmorru għat-talima s-soldat u xek. Jgħidlek, indizzaw il-filira u l-frontere. Il-frontere, il-fillira, speċjalizzata. Mbagħad għandek per eżempju karikaw il-muskett, ikkargaw il-muskett, bit-Taljan, ma speċjalizzata. Mbagħad ma nafxu s-saqsini wara, immanna u kol espressjoniet li l-iktar li laqtuni, per eżempju, għax ma konċ naf bijom, għad ma konċ smajt bijom, meta jgħidilhom, per eżempju, imxu, għajla, xi wara xi. Għad smajt enti di xi wara xi. Xi tfisser, xi wara xi. Ma ek ma tiġikx l-ideja ta' xini? Wieħed wara l-ieħor. Mela daw kienu jużaw il-kelma xi għal wieħed. U allura ssib xi fuq xi. Wieħed fuq l-ieħor. Xi ħeda xi. Xi wieħed ħdejn l-ieħor. Illum ma tfadlilna fil-Malti tal-lum aħna għandna ngħidu xulxin. Hawnhekk jgħidlek xi lil xi. Mela xi lil xi. Għati xi lil xi, lil xulxin. Dika baqet. Imma tara daqsxejn ġifieri kiex varjetà ta' użi għandna f'dan id-dizzjonarju ġodda li permezz tiegħu nistgħu naraw, nistudjaw l-iżvilupp tal-ilsim Malti tul is-snin. Fil-fattina, Iva, kont ser nsaqsik fuq jekk hemm xi kliem li impressjonaw. Ekku, bħal daw.
U nassumi li kien hemm iktar espressjonijiet. Issib affarijiet li huma għalmenu li qatt ma kont smajt bihom u kellimhom l-istudja allura naturalment għax ma jfissirx għax ma nkunx naf bihom jien li ma jeżistux u li ma kienx jużhom ħadd ieħor u għalhekk importanti x-xogħol komparattiv bejn dal-eqdem dizzjonarju mbagħad il-mezzo vokabolar, id-damma ta' De Soldani, Vassalli, eccetera, għax inti tista' tara varjazzjonijiet. Ma allura pereżempju ssib il-kelma faħdi. Faħdi skont bil-Malti, skont ir-regolo hija bit-Taljan le mie natike. In-natike x'inhuma? Iċ-ċik tal-patata. All right? Mela, skont ir-regole, il-patata għandha żewġ faħdiet. Ejn ngħidula, all right? Issa di minn fejn ġejja. Żgur li fil-Malti antik f'xi dizzjonari nsibu l-kelma faħġa. Mhux faħda, faħġa li tfisser il-koxxa. Jiena qatt mużajta u ma nafxawx min jużajx fil-Malti, jista' jkun. Imma fl-Arbi għandek faħd. Faħd, mela taf li di faħdi ġejja mill-Arbi. Għandek per eżempju il-kelma ħorom bil-Malti. Ħorom bil-Malti skont ir-regoli fisser iċ-ċentru. Issa minn fejn ġejja ħorom fl-Arbi il-kelma ħaram tfisser post sagru. All right? Is-sancta sanctorum, il-ħaram. Jista' jkun mela il-post sagru, il-post il-maqdes huwa l-post ċentrali u allura da ħorom hija użu metaforiku ta' din il-kelma? Ma nafx. Imma dan wieħed jista' jissoponi, wieħed jista' jqabbel, jagħti t-teoriji tiegħu u min jaf forsi xi darba ħadd insibu xi ħaġa oħra li tista' tikkollega ma' dan u tina ħin għal da kollu. Ekku. Osservajna li l-parti l-kbira tal-lessiku miġbur fir-regole huwa ta' nies l-Arbi u mhux ngħidu aħna t-Taljan. Għala taħseb li bosta minn dal-kliem illum jitqis arkajk jew maż-żmien intilef. L-ewwel qed inti titqis li interessanti fl-istorja tal-dizzjonari Maltin jew tal-ġabriet tal-kliem tal-glossari li l-ewwel glossari u dizzjonari nafu bihom kitbuhom barranin. Min għamel l-eqdem lista ta' kliem bil-Malti? Taf min? Hieronymus Megiser. Smajtu bih, Hieronymus Megiser u għal-ewwel wieħed li għamel ġabra ta' kliem bil-Malti. Daġi Malta fil-1588. U allura inti tqis li barrani l-iktar Megiser kien Ġermaniż. L-iktar li jolqtu naturalment se jkun il-kliem ta' nies Stramp. Allora dak ta' nies semitiku. It-tieni wieħed kien Philip Skippen fis-seklu 17, Ingliż. Ovvjament, hekk kien hemm xi kelma jinnaf sema l-kelma nazzjon, Tolqtu ma tolqtux għax nazzjon ġejja minn nation bl-Ingliż għandek. Mhux hekk? Imma l-Arbi jolqothom iktar. Dak kitbu Franċiż. Rajn nissoponi li kienu joqogħdu aktar attenti għal kliem Stramp. U għalhekk fid-dizzjonari ukoll għandek aktar kliem ta' nies l-Arbi milli kliem ta' nies ir-Rumanz. Naturalment, wis probabbli il-kliem ta' nies Arbi fis-seklu 17 u anke fis-seklu 18 kien ola minn dak ta' nies semitiku. Għaliex l-Arbi kien daħal Malta ftit jew wisq wara l-1048. Fi żmien l-Arab u jekk nimxu skont dak li kien sab il-Professur Brinkat għal-Ħimjari, Malta ġiet ripopolata mill-Arab fl-1048. Mela dik nistgħu nsejħula il-bidu
id-data tal-bidu tal-isem Malti, tal-bażi, tal-grammatika Maltija li hija grammatika Arbija kollha, u tal-kliem ta' nies l-Arbi, u minn hemm dejna mixin. Mbagħad ġew in-Normanni u bil-mod il-mod beda nieħel il-Franċiż, l-Isqalli, imma l-Arab baqgħu sa 1242 xek, sakemm ġew espulsi minn Federico Tini. Mela, l-Arbi fis-seklu 17 meta għandna dal-kopji ta' Teżan kien ilu għaw kważi 7 sekli. Isqalli kien ilu għaw seklu u nofs u t-Taljan seklu u xi ħaġa. Mela, stands to reason li inti il-maġġoranza tal-kliem, tal-lessiku, biex nitkellmu dwar morfoloġija, grammatika jew sintassi, imma nitkellmu dwar lessiku huwa ta' nisel Arbi. Biżmien ikollok aktar kliem ta' nisel Rumanz. Hekk immorru naraw l-Akwilina, probabbli hemm iktar kliem ta' nisel llum mhux semitiku, jiġifieri Taljan, Sqalli, Ingliż, għax illum il-Malti għandu xi 4% tal-kliem tiegħu bl-Ingliż, milli kellna f'da żminijiet. Mill-1992, meta pubblikajt ir-regole, kien hemm xi żviluppi oħra dwar l-istorja ta' dan id-dizzjonarju? Iva, naturalment kien hemm sturi differenti, kien hemm ta' Dunkakija li kien adatta l-Malti tar-regole għal-Malti tal-lum, għax illum ma jistax tiktbu bil-karatteri Arbin, illum għandna l-alfabetu xek li huwa uffiċjali mill-1934. Imma għandek kif qedlek studjużi li studjaw il-kliem, id-deskrizzjoni tal-armamenti, tal-muskett. Għandek studju dwar l-ikel fi żmien ir-regole. Mbagħad għandek istudji lingwistiċi per se, per eżempju kinti tara l-istudji ta' Stanley Fiorini li jagħmel tant traskrizzjonijiet ta' manuskritti ġo Palermo u anki ġo Malta ta' qabel il-kavallieri, per eżempju, meta jsir xi kelma sikulo Araba li tista' tkun anki sikulo Maltija, ġieli saba fil-regole l-ewwel xhieda tagħha u allura ikollu juża. Għandna studji anki li saru minnkom l-istudenti, għandna teżijiet li saru fuq ir-regole, fuq il-terminoloġija li hawn fuq il-kliem li hemm, fuq il-partikolaritajiet differenti tar-regole. Naħseb li speċjalment ukoll meta tqabblu anke ma' dizzjonarji oħrajn hemm lok għal ħafna xogħol li qed irid isir għax min jiena ma nafx l-Arbi pereżempju dak huwa drawback tiegħi, difett tiegħi. Jiena kieku għalhekk nirringrazzjaw lil professur Giulio Soravija li huwa professur tal-Arbi Bologna. Permezz tiegħu li jiena stajt inkun naf isma' jgħidi din ara tista' tkun ġejja minn hemmhekk, di tista' tkun ġejja mill-Eġizzjan jinaf minn dil-kelma li hija Eġizzja għax imbagħad għandek l-Arbi tat-Tunisija, għandek l-Arbi tal-Eġittu, għandek l-Arbi tas-Sawdi, kollha differenti. Ġifieri fil-ħajja. L-istess Isqalli naf daqsxejn iktar u hemm id-dizzjonarji. Però esperta tal-lisins Arbi hija l-professoressa Gabriela Alfieri li wkoll ħdimna flimkien fuq l-elementi Isqallin tawwek. Jiġifieri dejjem hemm tiskopri. Ir-riċerka dak huwa s-sabiħ tar-riċerka.